Takar fina mulej għal-ixtrifna I dawletijek bil-faraġ tal-qlub Ennalina u f'jismek eħlisna Il-sarat li ġarrabna Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Ommi. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din il-laqa mal-Mulej Ġesu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, Inti s-salva lil-bniedem f'kull żmien, imma issa qiegħed tferraħ lill-poplu tiegħek b'kotra iżjed kbira ta' grazzi. Dawwar il-għajnejn tiegħek tal-ħniena lejn dan il-poplu li Inti għażilta għalejk u żomm taħt il-ħarsien u l-għajnuna tiegħek lil dawk li sejrin jieħdu jew li diġà ħadu it-twelid ġdejd bil-magħmudija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sidi l-Mulej. Araw se nieħu l-ulied Iżrael minn fost il-ġnus fejn marru. Niġmagħhom minn kull naħa u nġibhom farthom. U nagħmilhom ġens wieħed fil-pajjiż fuq il-muntanji ta' Iżrael. Sultan wieħed ikun is-sultan tagħhom ilkoll. Ma jibqgħux iżjed żewġ tiġnus, ma jibqgħux iżjed maqsuma f'żewġ saltniet, ma jitnitzux aktar bl-allat folot u ħwejjeġ mogżiża tagħhom u b'ebda dnub ieħor minn tagħhom. Jien għad insalvhom mid-dnubiet li firduhom minni. Jien insaffihom u huma ikunu għalija il-poplu tiegħi u jiena nkun għalihom Alla tagħhom. Il-kaddej tiegħi David ikun is-sultan tagħhom u huma l-koll ikollhom raj wieħed fuq kulħadd. Huma jimxu fuq il-preċetti tiegħi u jħarsu l-liġijiet tiegħi u jżommuhom. U jagħmlu fl-art li jinkontajt il-kaddej tiegħi Ġakob, l-art li fija għamru missiriethom. Jagħmlu fija huma u wliedhom u wlied uliedhom għal dejjem. U l-kaddej tiegħi David ikun il-prinċep fuqhom għal dejjem. Nagħmel magħhom patt ta' slim, ikun patt magħhom għal dejjem. Inwettakhom u nkattarhom u nkiegħed fosthom għal dejjem is-santwarju tiegħi. Fosthom tkun l-amara tiegħi u jiena nkun Alla tagħhom u huma ikunu il-poplu tiegħi. Imbagħad jarfu l-ġnus li jiena l-Mulej li nqaddes l-Iżrael meta s-santwarju tiegħi ikun fosthom għal dejjem. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Il-Mulej jaħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Il-Mulej jaħarisna kif raj jaħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-Mulej x'għandru għall-bogħod fil-Gżejjer. Ejdu dak li xerret l-Iżrael jiġbru u jħarsu kif raj iħares il-merħla tiegħu flimkien. Il-Mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Għax il-Mulej feda il-Ġakob, ħelsu minejt wieħed aqwa minnu
għad jiġu u jannu fuq l-olja ta' Sijon u wiċċhom jiddi minħabba it-tieba tal-mulej flimkien. Il-mulej jħarisna kif raj jħares il-merħla tiegħu. Imbagħad jifirħu xbejbiet bisfin, jifirħu żgħażagħ u x-xjuħ. Jiena nbiddel il-vistu tagħhom fena, infarraġhom u nferraħhom wara il-hemm tagħhom. Il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Jekk jogħġobkom inkumu bil-wieqfa. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom jgħid il-mulej u ġeddu qalbkom u ruħkom. Glorja u tifħir. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien ħafna mill-Lut li kienu ġew għand Marta oħt Lażru u raw dak li għamel Ġesu emnu fih. Imma xi wħud minnhom marru għand il-Fariżej u qalulhom x'kien għamel Ġesu. Għalhekk il-qassisin il-kbar u l-Fariżej laqqgħu is-Sanedrin u qalu x'sejrin nagħmlu għax dan il-bniedem qiegħed jagħmel ħafna sinjali. Jekk inħalluh sejjer hekk, kulħadd jemmen fih u jiġi r-Rumani u jeqirdulna kemm it-tempju u kemm il-ġens tagħna. Imma wieħed minnhom Kajfa li kien il-qassis il-kbir dik is-sena qalilhom: intom ma tafu xejn, anqas ma intom tqisu li jaqblilkom jekk imut bniedem wieħed għal poplu u mhux jinqered il-ġens kollu. Issa dan ma qalux minn moħħu, imma billi dik is-sena inserta kien il-qassis il-kbir huwa kien imnebbaħ u ħabbar li Ġesu kellu jmut għal ġens tiegħu u mhux għal ġens tiegħu biss, imma wkoll biex jiġbor ġemma waħda lill-uljiet ta' Alla li kienu imxerdejn. Minn dakinhar il-qudiem bdew jiftehmu bejniethom biex joqtluh. Ġesu ma għaddiex aktar bid-dijer f'nofs il-Lut, imma telaq minn hemm lejn il-kampanja qrib id-deżert f'belt jisimha Efrajm u qagħad hemmhekk mad-disċiepli tiegħu. Kien wasal il-għid tal-Lut u ħafna nies mill-kampanja telgħu Ġerusalemm qabel il-għid tar-rit tal-purifikazzjoni. Huma fittxew lil Ġesu u bdew jgħidu bejniethom fit-tempju: intom x'taħsbu? Tgħid jitla' għal festa tal-għid? Il-kelma tal-mulej. Nixtieq naqsam hekk żewġ punti minn dan il-Vanġelu għar-riflessjoni tagħna. L-ewwel qabel kollox l-istqarrija tas-Sinedriju tal-Fariżej meta ltaqgħu flimkien x'sejrin nagħmlu għax dal-bniedem qed jagħmel ħafna sinjali. U jiena naħseb din għandha tkun il-mistoqsija għalija u għalik. Jien x'ser nagħmel quddiem tant sinjali li l-mulej jagħtina fil-ħajja tagħna. Il-Fariżej raw is-sinjali ta' Ġesu bħala theddida għalihom u allura ippruvaw jeqirduh, ineħħuh minn ħajjithom. Tgħid jien qed nagħmel l-istess. Kemm sinjali jagħtini l-mulej fil-ħajja tiegħi? Kemm il-darba jkellimni nieħdu biss aħna hawnhekk li niġu f'dan is-santwarju. Kemm il-darba iltqajna mal-mulej, dawn mhumiex forsi sinjali tal-preżenza tiegħu f'ħajjitna?
jien se nagħmel? Infittex li nwarbu minn ħajti jew infittex li niftaħ qalbi aktar għalih ħalli jkunu li jmexxini. It-tieni punt li joħroġ hekk mill-qari tal-lum hija dik il-profezija li Kajfa u jgħidilna hawnhekk San Ġwan dan qalu għax kien imnebbaħ għax hu kien il-qassejs kbir ta' dawk iż-żminijiet. Jeħtieġ li dan wieħed imut biex isalva l-ġens sħiħ. Dak li sejrin nibdew niċċelebraw il-ġimgħa d-dieħla, nibdew minn għada. Il-ġimgħa l-aktar importanti fil-ħajja tan-Nisrani, fejn in-Nisrani jintebaħ x'għamel Alla għalih. Alla li jmut biex jiena ngħix. U għalhekk l-appell tiegħi hekk ikun hawn ħafna attivitajiet. Imma tħallux eżies, ma nħallux jiena magħkom l-attivitajiet esterjuri jimlew dak li suppost jimtela bih l-intern tagħna, qalbna. Ejjew ma nħallux sempliċement il-purċissjonijiet huma kollha sbieħ, kollha importanti. Imma dan ma jkunux frott sempliċement ta' tradizzjoni għax hekk is-soltu nagħmlu, għax nieħdu gost nagħmlu dawn l-affarijiet. Imma ejjew li l-ewwel qabel kollox inħallu l-qalbna tinfetaħ għaċ-ċelebrazzjonijiet hekk importanti fil-ħajja tan-Nisrani, il-liturġija. Ejjew nieħdu sehem b'imħabba, b'devozzjoni għal funzjonijiet. Imbagħad l-affarijiet ta' barra ikun fihom sens. U għalhekk inħeġġiġkom biex l-ewwel qabel kollox u hawnhekk nagħmlilkom appell ma nħallux għall-aħħar minuti. Anke nagħmlu qrara speċjali ħalli aħna wkoll inħossu li Kristu miet biex li ħafir li dnubi biex jien ngħix miegħu il-ferħ tal-għid. Jalla dawn iċ-ċelebrazzjonijiet li ser ngħixu flimkien ikunu manifestazzjoni vera tal-fidi u tat-tfittxija vera ta' Kristu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ħuti eżies, Kristu ġumoti għal-mewt biex jiġbor flimkien lilna l-koll. Nitolbu biex aħna nemnu fih u ninaqdu wkoll ħaġa waħda bejnietna mal-mewt tiegħu biex niksbu il-glorja tal-qawmien. Ngħidu flimkien ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Għat-trabi u l-persuni li fil-lejl tal-għid sejrin jitwildu mill-ġdejt mill-ilma u mill-Ispirtu Santu. Nitolbu, ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Għal-vittmi tal-mibeda u tal-gwerer, għal-refuġġjati u għall-eżiljati biex isibu persuni li jgħinuhom u jtaffulhom id-batija tagħhom. Nitolbu. Għal min jivvjaġġa bl-ajru fuq l-art jew il-baħar biex jasal fis-sliem fil-post mixtieq. Nitolbu. Għalina l-koll biex nitalmu nofru ħajjitna għas-salvazzjoni ta' ħutna anke b'sagrifiċċji żgħar tal-ħajja ta' kuljum. Nitolbu. Dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli mulej jixħed fuqna l-ħarsa tiegħek ta' mħabba. Għamel li dik il-ħarsa tinżel fil-qalb tagħna u tiġborna u tiġbidna dejjem aktar lejk. Nitolbu.
mulej la titbijeċ minna, fittexenna u salvana bil-qawwa tas-salib glorjuż tiegħek, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Henna lina mulej, henna lina, henna lina mulej, henna lina. Lejk mulej nollu qlub na jismana, għalix fiki tamajna fin-niket. Henna lina mulej, henna lina. So benin midnumiet tali modi, nitolbuk trott il-mafra tal-ħsara. Henna lina mulej, henna lina. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġġeddidna għal-ħajja ta' dejjem bis-sagrament tal-Magħmudija, aħna u nistqarru ismek. Ilqa l-offerti u t-talb tal-qaddejja tiegħek li jittamaw fik u għamel li naraw xewqatna mitmuma u dnubietna maħfura bi Kristus jedna. Il-mulej ma'kom, nerfu qlubna il-fuq, nizzu ħajr lil-mulej għal-tana. Sewwa u xieraq ta' sew mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru il-kobor tiegħek meta bil-qawwa tal-aġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorija tiegħek, u sanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li xxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana jent u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk.
Miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħarex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jent trid fija, jent li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu, ħarisni għal-ħajja ta' Tejja. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma talbi kun ħani. Soba kbira b'qalbi minikta, għal dnubieti wiskefni. Ħenna li, ja ħenna lina, o Ġesu, skur għadman zid, iżdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Twissietek kolla meħabba, bahar dija ta' kull ġid, taħt riġlejjar
stist palkiku ma konċ tiegħin tissir. Henna liha, o Ġesu, skur għad manżini, iżdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrit. Lilek għajn talena kolla, sita kollox jinwarrab. Biex jahasra jisil fruħa, flok tjubitek jinġarrab. Henna liha, o Ġesu, skur għad manżid, iżdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrit. Nitolbu. Fiċċo kontana mulej, nitolbu il-kobor tijek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek, ekk ukoll tatina sem min natura tiegħu ta' Alla bi Kristus jedna. Nixtieq infakkarkom li fuq il-mejda misfelem il-programm bil-ħinijiet ta' ċelebrazzjonijiet liturġiċi kollha li se jisruru matul din il-ġimgħa. Hekk nappellaw ukoll il dawk li għandhom boqari jew bella donna biex sa nhar it-tlieta iġibuhom fis-santwarju biex inkunu nistgħu nużawhom għal liturġija tal-ġimgħa imqazza. Ejjew nitolbu l-Omna Marija li kienet ħaġa waħda ma' bina Ġesu f'dan il-mument tal-passjoni biex lilna iġġalna tatina il-qawwa li bħala aħna nożżu tassew f'qalbna dawn il-ġrajiet tas-salvazzjoni tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. O Madonna, taħadru, qalb ħelwa ta' Marija, jitlob lil Ġesu għalina, nitolbu kolna mbikija, il-biki
تهنينا يريد نوري كبار يجيبوا في القلب تيهك تنوبيتنا بتان